manuvri ta' ħasil ta' flus, tixħim, konsulenzi għarriqa, korruzzjoni u falsifikazzjoni, b'allegazzjoni serja li seħħet operazzjoni professjonali ta' ħasil ta' flus. Provi wkoll illi kien hemm profitt ta' $5.5 miljun Amerikan, flus kbar illi tqasmu bejn Keith Schembri u terzi persuni brabta mad-deal tal-magni tat-Times, flus li għaddew minn pajjiżi u kumpaniji differenti. Għal-magni f'dan id-deal Progress Press ħalsu 6 miljuni aktar milli kellhom iħallsu, flus li spiċċaw ħadu Schembri u persuni oħrajn. Huma dawn l-aħħar rivelazzjonijiet xokkanti li ħarġu mix-xhieda tal-pulizija fil-qorti waqt il-kompilazzjoni fil-konfront ta' Keith Schembri u persuni oħrajn. L-esperti iddeskrivew il-manuvri ta' Schembri u oħrajn bħala xibka professjonali ta' kumpaniji u kontijiet offshore magħmula apposta biex individwi jagħmlu profitt personali minn wara dar kulħadd. Skont ix-xhieda tal-pulizija fil-qorti, l-investigazzjoni tagħhom sabet numru kbir ta' dokumenti li nħolqu apposta biex iqarqu u ma jorux dak li verament kienet jiġri bejn Schembri, Malcolm Sherry tal-Kasko, Vince Buhaġar tat-Times u persuna oħra. Dokumenti li allegatament saru biex jeħbew commissions, dokumenti li fihom kienu involuti Nexia BT u Zenith Finance. L-esperti konkludew li ċaqliq ta' flus minn kumpaniji f'pajjiżi differenti u l-użu ta' ħafna dokumenti kien biskop biex jeħbew il-profitti. Dan kollu meta għadu biss il-bidu tal-kompilazzjoni fil-konfront tal-ex Chief of Staff ta' Kastilja, Keith Schembri, u numru ta' persuni qrib tiegħu fosthom Brian Tonna u Karl Cini. Għat-tieni ġurnata fil-qorti reġgħu semmew manuvri oħrajn li fihom kien hemm involut Keith Schembri, fosthom self ta' €100,000 lil Brian Tonna li skont il-pulizija ma kellux bżonn u self ta' €1,000,000 lit-Times. Jerġa' jisemma wkoll l-instabet email ta' Robert Zammit minn Kasko lil Brian Tonna li kienet tgħid li Keith Schembri kellu jibqa' jitħallas paga mill-kumpanija dan billi jinħarġu ċekkijiet f'isem Missier Keith Alfio Schembri biex imbagħad itihom lil Keith Schembri. Mistoqsi dwar dan, Keith Schembri saħaq li din ma kienitx paga imma sempliċement donazzjoni minn missieru. Bil-pulizija tfakkar li l-email kienet tgħid mod ieħor. Keith Schembri, Brian Tonna, Karl Cini u l-oħrajn għandhom talba l-ħelsien mill-arrest pendenti li deċiżjoni fuqha mistennija tittieħed fil-bidu tal-ġimgħa d-dieħla. Intant qabel bdiet is-seduta il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek tat il-libertà provviżorja lil żewġ persuni oħra li wkoll kienu tressqu l-qorti s-sibt, Lorraine Falzon u Matthew Pace, ex-diretturi tal-kumpanija Zenith Finance. Falzon u Pace nataw il-ħelsien mill-arrest b'numru ta' kundizzjonijiet ibsin u ma ġordnati ħalsu depożitu ta' €65,000 u garanzija personali ta' €100,000. Il-każ ta' Pace u Falzon se jkompli fis-27 ta' April li ġej.